Santu, Amen. U hekk ċak ħoris imbirek ukoll. Ma nafx x'ġejna mbirku żwiemel nagħmlu. Isemma u naqra, mela di mhux il-ħliqa tagħna żiemel ħelu bħal da għandha dritt li tkun imbirka sur kappillan kelbu naqra. Għandu raġun, ta' għandu raġun. Kollox irid jitbierek. Eżempju darba jiena ġrat il-waħda tinkitbek, kollha dik uffiċċju. Sawa, dejt imberikom u dejt nitħalhom il-maxa ħaġa ta' f'daqqa waħda beda jdaħħan kollox il-computers kollha daħna ġew. Xartjawlhom. Insomma, sur kappillan, grazzi ħafna ta' Ma ta' xejn ibni, ta' xejn ħaġa żejra. Vera ħaġa żgħira u kera. Ma nistax nifhem jien kif ħajt kompeti kontra da żwiemel il-kbar. Ent bis-serjetà ċakkoris huwa żiemel tajjeb tat-tiġrija. U dak qasma tfal tal-kindergarten għax ukoll ibati biex jiġri. Ija, hekk tirraġuna mela il-kobor u ċ-ċokon jgħoddu x'affarijiet daw. Anka l-Ingliżi għandhom proverbju. It's not the size of the ship. Imma the motion of the ocean. Ma kif taħfa teżor kappella. Mela, uġili użajta anke fl-omelija. Għax mhux importanti kemm il-bniedem huwa żgħir, imma kemm kapaċi jagħmel affarijiet kbar. Eżempju, mhuwiex kbir, imma kapaċi jbih Christmas tree kbira, eżempju. Aw, għandek raġun sur kappella. U da minnu qasir, ara kemm ikollu vantaġġi. Anka eżempju fuq l-aeroplan ara kemm ikollu l-egru. Xorta ma nafx kif żiemel żgħirek jien ħajirbaħ iż-żwiemel kbar. Attent Bobby, James Chuck Norris! Chuck Norris, xorta bezza minn Chuck Norris, jalla volja zaħir. Labt, nispera li jiftaħna għatem forsi jiġru. Ma mux sew għamet li ħallejtni għaw wahdi, xaffari għaw kif ġibtni għaw, nilem dal-knisja ġibu għaw. Uwejja xaffari daw jimmux kullum kien niġi miegħek. Tiġi miegħek kullim kien l-uniku posti tiġi miegħek, jinti l-youth center u ma nistax nifhem għalfej tiġi, għassa zuq minn tiġ. Mux biex nara naqal laħam fresk fadel. Laħam. Ejwa ħalli, li toqgħod tistaqsini biex nisbajja u toqgħod middebni mbagħad. Dak iż-żiemel li kraħla fuqu. Mela żbuħija tot, żbuħija tot ismu għandu ismu prestiġjuż, rebbieħ, Chuck Norris. Ma mux se jirbaħlek ta' u jider madur. Mux titlob għalih ent. U nitlob għalih, għazek inċepel il-Vatikan, nġib il-kardinali kollha, nġib il-Papa, mux se jirbaħ dak iż-żiemel. Titlob għalija fader ta' Għalix? għax ħan iż-żewġ. Għat iż-żewġ. U l-inna. Tajt mux iż-żiemel mux il-katlin. U hekk allura f'daqqa waħda hekk ċumbaqpu. Hekk iddeċidietu. Jaw tqila. Xi 48 kilos. Jibqa' tnejjek ta' o tnejjek daw l-affarijiet. Ej! Kappilan, xi tagħmilha? Xbajt ngħidlek Fader Robert, illi dan mhux klim ta' saċerdot. Għax daħ jiżżewweġ. Veru? Prosit. Iż-żwieġ sagrament sabiħ ħafna. Għajdlu għax ilu jipprova jħassar li da ma nistax nifhem għalfejn. Iżna ħanoqtu li ġaħat għax ħan iżżewweġ. Iż-żwieġ huwa responsabilità. Veru, ibni, veru responsabilità. Per eżempju, jien naf, issa tibda, tkun id-dar, tkunu qegħdin taraw series bħal Money Heist, per eżempju, u torqodlok. Tittiqaf ta' ma tistax kompliħ ta' tibqa' tistennija. Serjetà fader. Mela. Morru forsi tiftaħ il-logħba. Barra. Ismani, Willi, jiena naħseb li intom it-tnejn intomx tajbin għal-flimkien. Jamma, fader qed ħassar li.
U għaxina l-ewwel ħabib tiegħek u mbagħad saċerdot dik il-mara ma toċċ għalik. Nitlaqa? U mela x'tagħmel? Mhux għax niffanzjaha intiju. Jien nifanzja u għajma ma tarax. Ma nagħmel hekk ta' nitlaqa. U taf x'nagħmel? Nintafa' moħħtok. No, naħseb li għad izbalja tal-li titlaqa, għaxi miex daqsek tifla ħazina. Ma dekkem tajt li għazra biex nitlaqa. U jem mux human kultant namel daw l-izbalja għabatu nejt l-affarijiet, pero għasiba sewdi ta' żwieġ. Żwieġ? Mela ħad uħroġ minn qassis, bro, tiżżewweġ. Jem mux diġa miż-żewweġ. Ġa miż-żewweġ. Lejn. U mux mara ta' Mhux mara. Jaħassa tħarsu lejja jekk, ma tafux li meta xi ħadd jiġi ordnat qassis, awtomatikament ikun miżżewweġ l-Alla ħares lejja. Għalhekk dejjem kuntent u ferħan. Jiena tiegħi dejjem minn dannata u rrabjata. U mdejqa, ma nix-xetan ħan iżżewweġ. Will, mela tiżżewweġ. Ejja ta' għax taqsitni biex niżżewġu u jiena mhux xorta li jattiliva. Din il-problema tiegħek. Qed tisimgħu kif jirraġuna. Da żwieġ għalih taf x'isu ħajidħol. Min naf jew xi banju x'imkien u anke l-banju, għax il-banju tittarek jaħrax qabel tidħol fih. Ħasseb wara żwieġ, responsabilità kbira hekk. Ngħidlek fader. Għadek kemm turini kemm hu eżempju tajjeb ta' tal-banju. Għax banju jkun jaħraq u tittoqodlu battent. Però mbagħad hekk ittieħ ftit ċans, tista' tidħol ġo fih għax ikun biret u tieħu pjaċir. U l-istess iżwieġ sakemm tidra fader. Iċ-ċuċata. Lex ikun fietel, imbagħad jibda jiksaħ. U ma tkunx titibqa' fih aktar? Naħseb għandi bżonn banju. Oh, Rom, domt? Ejja. Xweġġat Tonja miskina dik li tbiħ sari. Biex. Kienet qed tgħaddi l-portieri. Xok jew? Le waqgħet weġġat sew. Waqat. Għax marret tgħaddihom fit-tieni solar u jew tgħaddihom waqgħet mit-tieqa ġis solari għal isfel. Weġġetu. Miskina. Ara minja fir-raġel, Iva, ma danċi koppa għax il-gazin kien u l-gazin baqa. Mux tal-li għek tal-li xin sarjaf li weġġat il-mara. U weġġat ju tamel il-portieri, beda jkanta dik id-diska ta' Frank Sinatra. And so I face the final curtain. Proset iħobba, mela? U mux għalek najdlek. Di tal-wili għasra hija farsa kbira. Jien taf kem nara. Koppji kull-jum jiġu għandi għajdu li fader, madnix l-istess mal-mara. U jien niprofa nejnu maċina dak xogħli bħala saċerdot. Għajlu jien muru, u zommila idea l-mara. Jgħid li zommila fader, bada kuħgara li ħaġa. U Iva, imma mhux kull żwieġ hu l-istess. Afdani, afdalok, daw l-affarijiet ixommom. Dawk it-nej mhumiex tajbin għal-flimkien. Jew ħasra kieku jien żgur nagħmlu ferħan. Allura, bro, xixxon fuqna jent? Sab istat li bnieħri b'daqqa waħda. Ejja hej! Jien miss arani fuq l-ID card. Ħanżira, għad memmit li mniħrek jidħol ġo l-ID card. Ħanina dinja. Ej, jien kont l-ewwel. Kelli mompini fil-ompini. L-ewwel. Tittejt xi ħaġa inti? Tittejt xi ħaġa inti? Għax inġiżek? Taraw dik il-karozza faċċata ġo dik ingara kien. Ġo dik il-Fiat. Fiat dik? Aħjar, ħalix nikun qed ifittxok, jidher se Fiat. Mela tiqra l-inkwietaw? Ha? Mux da sera ta' qabbes. Jien kont qabbellaw. Kulli għedli naqra, min qed qabbes.
Officer, dan il-qabbes. Mitlix biex nifqilhom. Ejja, ma lilek, jien m'għandix naqsamu, ejja. Kien jagħmel li kaxejt, mur lura. Għax inna lejl qasit qadna, serqu ċalli tad-deb. Ox vera, jgħidulhom naqa, inti għamel xi ħaġa. Ma raqat li! Raqat li, raqat. Attenti, intom modelina l-vot, għax teħdu tumbata u sleeping police. Kif għaw bil-daħla? Għaw, ser, zammejnilek post. Dajjem. Tistaw tmorru issa. Mussa nivvotaw, ser. Il-min ħat votaw? Il-bru ħad nivvotaw. Għara morru, għax ħat vot tuħvot. Għara kif muħelu, Naħseb maħħax grazzi miegħek laqqas wili. Kemm din sew, mill-ewwel spiċċajna l-aħħar. Sommek ħajja. Għax kemm ħadu? Skont iċ-ċif ħadu xi brazzuletta tiswa mal-20,000 euro u bil-forsa għad mirra ħal-ħada. Da meta kien? Dan lejl, qed ngħidlek. Konna reqdin aħna. Flok it-tejżer għal spiċċajta t-xejfer. U tafu minnu da. Ma naqbux imma naqbdu. Isma' nidillik bar sara l-qġrat fir-raħal. It-tieni wieħed ma' konna, tiftakar? Kienu serqu ċalli l-ispiżjan. U minn kien? Xandru xieħ, kien saraq mal-mitjura Viagra, X'ma taqbdux, sana wieqaf għamel. Ħolda. Ġifieri inti tgħidli dinnaħa li tkollha posters ta' darbi? Li jgħalli terbaħ intu wiela. Ejjeb ta' rakket lejn. Le, naħa l-oħra, kollu posters ta' Katlejn. Biex jirbaħ min jirbaħ, fuq naħa minnom namlu salib kbir ta' tellif u naħa l-oħra tkun l-esta celebri. Fejda l-counting hall? Le, mux narak. Tara, irbat. Liex noħroġ neċċelebra. Jien saċerdot ta' daw l-affarijiet ma nagħmilhom. Għad titkellem uħti. Ejja. Jien irwiet li se nkun ta' spalla l-poplu. Grazzi lil kull min votali. Issa morru u ċelebraw u keep safe. Iwa, baby, kalma. Iwa, Naħseb kalmati. Maħruqa, edda, maħruqa. Użgħur maħruqa. Inti mux li l-futaj. Inti futaj dik is-sibel. U mux sibel normali ta' le, sibel. Tal-buża sibel li kun fil-mi kollox. Ja. Babe, naħliflek jillila tiffutajt. Mux vera. Tanqas mux wieħed ma ġib. Ejwejja, no. Naqas fut wieħed bieħ. Naqas wieħed minn dawk l-ignoranti ma' futali. Minti ma staċi futajt li l-għin nefsek għal-menu. Bis-serjetà, mela jien ignoranta jew. Titbor telaftit barra hi. Ejja laftit barra, ejja laftit barra. Tiltaħ mill-ewwel il-kmand minn Drago and Alex Borg, almost a golden break. Snooker, sir.
Irbaħna 3000, imma konna ħana tilfu ta' kombinazzjoni daħliklu ġaġa fajnieħ. U maromx iktar il-boċċi. Mela hemmhekk ħallejt għal-ħadita tal-Brian. Sawa, golf. Golf tlifna, imma tinkwetax, dak li tellifna l-aħħar toqba ġajt fit-toqba l-kbira. Elezzjoni irbaħna ser. Tajjeb. Zwimel. Tlifna ser. Kif jista' jkun? Min jista' jkun li rebaħ il-flesh? Zimel zaħir. U ikraħ ukoll. Jiġi minnek mela? X'ismu? Harry. Harry jismu Żiemel? Le da Harry. X'ismu Żiemel? Chuck Horris. Chuck Horris. Morru. Oqtlu l-sidu. Oqtlu l-sawija. Oqtlu l-loħtu u l-kulħat. Yes, sir. Morru. U għak Żiemel. Daġġara da. Nirfist xi ħaġa. Ġil-fest. Ma nafx, jew xi kelb, jew xi qattus miskin. Miskin jien bil-qatalitari għadni l-xejka. Miskinu, għas jaf xlaqtu. Basta, n-nis ħallu l-klip joħorġu l-barrek u kelb. Umbat mux ovvja li ħajn tlaqtu minn xi sewwiq kelles bħalek. Ejja, minn tisseġġibu l-ura, issa li jemmem, mu. Memx tagħmel, sorti ħażina. Jemmem. Xiex? Dak ragullar. Ejja, miskin. U dak il-kelb. Jew xinu, dak il-malaskin ħala mjut. Ernest il-pipe! Jina naħseb aħjar jek ngħidulu l-verità. Ma ngħidlu l-verità, da għajdli inti da, kif ikun jaf li jien titlu il-mimmi tajni il-kelb kif ħajoqtolni da lejli. Iva, ma mhux accident kien. Accident? U taf x'jagħmel? Joqtolni u jġelu jidher isu accident, father. Wieqaf ftit, asseġġelni, tibqax tippanikja. Għad-darba nara film. Ma nafx jekk nistgħu x'nagħmlu. Nistaw, mela ma nistawx, mela dal-film ġralhom eżatt l-istess ħaġa. Qafġu l-kelb, u mbagħad li għamlu sabu kelb jixbħu bl-eżatt. U tawlu qas bis-sinduna, jien naħseb li tkun idea tajba. Madam, min fejn ħanġib kelb illi jixbħu bl-eżatt jiena, Bob? Ma nafx, ma naħseb x'imkien jeżisti xi kelb jixbħu bl-eżattu. Il-Bini għandu kelb. Ma jixbħu? Fula maqsuma. Jiena dak li affiċina ma stajx naraħ sew. Però qed ninkwita biss illi il-kullar jiġi nara kbir, forsi jista' jkun dal-kelb huwa żgħir. Issa temmilina mhux dik li tittinef sormi. Ej! Ejja fader, il-kulur mhux eżatt l-istess. Inti jorajtek nisprenjaħ Pini. X'tisprenja titżoqtuni waħtijew. Ija, imma xaħġa rridu namlu ta' jek tidu tajnuni għajnuni ta' Panikja, tibqax panikja, ismani, emmuru sa' santwarju, naraw nżibux kelb jixxiba hemmi, tlaqna. Ma tiżommu l-klib il-santwarju? Santwarju mux il-knisja ta' il-santwarju fej jiġbru dal-klib li jkunu abbandonati. Kudu bax jek nibżamis. Jena naħseb da vera jixbħu. Xieġbaħ, jek dak jixbaħ il-kelb ta' Ernest, ma rojn nixbaħ il-papa. U dak! Ħasra l-men u jrid ikun iswed u abjad, bħal dak li għaffiġna, jisiġ kun bħal dak. Fader ma nafx qabat nagħmel ħan indilek bil-ikel tal-klib niftaħ il-gaġġa u nħallu mikluni għax jerek. Ej, sa nsibu soluzzjoni, ej. Tkun qed tagħmilli pjaċir kbir sur Kappillan. Dan il-kelb il-mimmi ta' jnejja u ma nafx nagħmel mingħajru. Jiena lest nagħti kumpens ta' 1000 euro il-munisipuli u tal-li jettejni nagħtik 1000 euro oħra donazzjoni għall-parroċċa.
Iva, nifmek. Jena darba ġralijek ta' mommi, kimmitila l-kelb, u ħattila ieħor. U iktar bkiet, issa jista' jkun li ġibtila l-kelb għax kimmijiet ukoll ta' għalek. Fidejk, mela sur kappillan. Fidejja. X'ni għamelaw dak? Kemmu tifel sew dak ir-raġel. Temmen illi tagħna 1,000 euro donazzjoni biex insemmu fil-fuljettu fl-omilija il-kelb li tilef int. 1,000 euro? Ma jħobbu kien il-kelb. Jħobbu kien tantu hekk li lest li jagħti 1,000 euro oħra donazzjoni għal min isibulu. 1,000 euro? 1,000 euro. Issa, ħubdhom daw l-1,000 euro u għara se tagħmel bihom. Jiena li kon minnek naħseb taf x'nagħmlu? Nixtru screen. Ħalli nibdew nuru l-films reliġjużi bħal Ben-Hur, Jesus of Nazareth, James Bond. James Bond ma naħsibx li huwa reliġjuż jien. Taħseb? Tas kien fih mirakli. Jina żiemel ma kellix gazz noqtlu, jien mhux ħadra, m'intix gazz biex noqtol l-annimal. Le ta' qassina. Infatti, taf x'għamilt tajtu naqa' whisky u telliftu t-tiġrija. Għamiltu dak li qabbatkom? Iva. Lesser. Anke żiemel? Żiemel. Seb ħadd. Il-Salvatur naħseb. Il-kappellan. Għara. Il-wuri u siħbu da. Ejtelaw. Ġifiri, intom ettajduli li sibtu il-katina tal-kelb u ma tafux sar minnu l-kelb? Fil-fatt. Iva, dik l-istorja diffiċli tkun ta' fejn l-kelb. U jiena nemmen u nifhem illi biċċa bħal dija traġedja u għax da il-kelb ikun sar parti mill-familja tiegħek u hekk, Ġifieri inti tgħidli li l-kelb ma tafx fejnu. Hekk qed ngħid forsi s-Santissimo Divino fejnu l-kelb bija ma nafx. U intom il-qassisin ma tikdbux u hekk. Aħna ma tarax aħna kieku nikdeb jalla jitfali sajjetta issa għal jekk qed nikdeb. Tajjeb. Tal-inqas għandi l-katina. Tistgħu tmur. Skużani, ma rridx nidher impertinente, imma inti wet daqsxejn ta' reward għal dak li wet isib il-kelb, mhux hekk? Il-kelb imma mhux il-katina. Nifhem, ma nistgħu forsi nagħmlu prorata. Fader! Taf tiddilja, fader. Toġobni. U ta' dan ħandik il-mertu. U mal-mertu ħandik l-1,000 euro. Eżon waħda, intom bil-ħaq għandkom it-tuni ju. Mela innaqqasomkom mill-kun. Itilqu minn qoddimi. Grazie. B'1,000 euro ġibt il-brazzoletta lura. Sef sieħbek is-saqam u għet jara kif ħajamel biex joltok ġbin. Mulej, grazzi tal-li għentna noħorġu minn din is-sitwazzjoni b'wiċċ u jisobija ħalli tħudni l-tisa issa. Ħalli fidi mundu għajn għamel bieċa xolora, għammur impoġġi 1,000 euro il-marsa fuq ċakkodis għax il-lum għalla maħna. Minna raġejta. Fimni għalla maħna, il-wiper miex, għax tal-itna, ila teħallitna. Molej, taf kemm ħdimna tajjeb illum. Ent nifej kellek bżonn tiegħni. L-aħħar waħda għandi bżonn minn għandek għallum u mbagħad fil-każ nitkellmu għada. All right?
fidejk. Inti tkellem il-mulejjek. Ma taħsbu xi ATM minn il-mulejje jaqbad it-triq u jgħin lilek biss u meta għandek bżonn inti x'affarijiet ta' għax ma tgħidx li qed tippuxxi għan-natura. Għax ġejta fuq. Tista' tgħidu żiemel fuq l-istess wieħed. U senjuri titlaqt tiġrija jidher li tander fuq qoddim wara jiġri Wi-Fi. Mxejja ċakk, mxejja ċakk. Nispera mhuwiex slow għal-Wi-Fi tad-dar tiegħi għax fil-każ l-aħħar ħajġi. Ejja ċakk, imbotta. Ara, what are you doing? Qed naraw iżwiemel qalbi. Isma' nħolluk 200 euro mill-wallet għall-eyebrows. 200 euros għall-eyebrows ma nafx ħadd għamel. Yes, qalbi, għala tarom żejda jaqgħu. Fuqek, xejn mużejjed fuqek. Mela, tini. Hu għaqbad uħu, ejja ċakk. Ara xammel. Waqaf li f'nofs it-tiġrija jħassra ċakk. Basta jismu ċakk Horis, u mbagħad jaqaf f'nofs it-tiġrija. Sorry, ma. Mhux dak iż-żiemel. That's your horse. Dak iktar isu ċiwawa tagħna. Issa. Fejdi. Itlaq il-fenek. Fenek? Daħal animal fil-korsa jisuġi fenek, tander jisfratta u flash jibqaddej, il-subuġu, flash u flash jirbaħet taġrejja. Zopp! U ħallejni l-aħħar ġet fader, x'għamilt li mulej, kif tlaqtni, How can a chihuahua win ma dawk il-monstri kollha għajma? Kellek raġun fader, aħjar ma labċej għax lift 1000 euro oħra. Insomma xi ġifieri. Maċin irbaħt. Irbaħt 10,000 euro, laptop u flash. Irbaħt 10,000 euro fader, mela inti tilab il-flus, u l-flus me fejn ġibtom nilab. Ħanispjegalek l-istorja. Dak ġie Ernest u l-kappillan ta' 1000 euro għallu ħada tal sitta li ħadejnuni mill-kelb. Imbagħad jiena ġietni l-idea brillanti għax brillanti tittejt li nilagħbu fuq flash. U l-baħt 10,000 taf x'nar ħanamlu dis-sena. Qed ngħidlek il-musketterija 30 minuta għażel bajn 10,000 għas-sena. Isma' inti taħseb li God bagħtu l-fenek possibbli? Jista' jkun da b'ħames ħutiet tema montanja nies. Le, ma xini? ġejla ċisqof. Iżurna. Meta? Santisma. Ek sewin, tidem titċassa u jena nġor. Le, dak għandek bżon timbena jtek toothpick. Għax da d-nubiet fader triki ħasra. Xi triki, ma xark mandamenti jek tikser web minnu miġifiri għadnu. Jek ma tiksrux le. Kemm muħelu, min jaf kif itella. Iftaħ sur kappillan, it-testija sur kappillan.